Il-Parlament Malti beda jiddiskuti l-abbozz ta' liġi li se jwassal għal aktar infurzar u pieni iżjed ħorox kontra min jinqabad isuq taħt l-influenza tal-alkohol jew id-drogi. Dan wara li f'Lulju li għadda l-abbozz tressa għall-ewwel qari. Id-diskussjoni dwar dan l-abbozz kienet mistennija tibda t-tnejn fl-ewwel jum wara l-btajjel tas-sajf. Iżda din is-seduta ġiet imħarbta mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li esiġiet li jiġi diskuss rapport voluminus tal-Awditur Ġenerali. Ftit minuti wara li ġie ppreżentat. It-tlieta wara nofsinhar waqt li ppreżenta l-abbozz li emenda diversi liġijiet, il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li dan se jibgħat messaġġ li bemilek ma tistax tipperikola ħajja ħaddieħor hekk kif se jissaħħaħ id-deterrent waqt li t-toroq isiru aktar siguri. Hawn semma l-introduzzjoni ta' testijiet ta' droga bħal dawk tal-alkoħol fejn issa jistgħu jsiru mill-Pulizija mingħajr ordni ta' xi maġistrat, filwaqt li qal li se jkun hemm tolleranza żero għal dawk li jinstabu taħt l-influenza ta' droga. Responsabilità illi għandna kull wieħed u waħda minnha. Il-vettura tista' tkun arma. Aħna kollha kemm aħna bħala soċjetà responsabbli tal-emil tagħna f'dak il-mument partikolari meta qed insuqu dik il-vettura. U allura għalhekk jeħtieġ li konna liġijiet li jagħtu aktar responsabilità. Però aktar minn hekk imbagħad ukoll il-parti edukattiva illi ssiru ħad kompli ssir, però fl-aħħar mill-aħħar kollox idur mal-kultura tagħna bħala soċjetà. Minkejja dan spjega kif din id-diskussjoni għadha fi stadju ta' kumitat kif hemm tħassib dwar mediċinali li jistgħu jirriżultaw pożittivi fit-test minkejja li l-persuni jkunu f'sikkithom biex isuqu. Tkellem ukoll dwar random roadside testing b'eżempju minn pajjiżi oħrajn kif ukoll pieni mandatorji ta' priġunerija għal min jinstab ħati li jkun qatel persuna waqt li jkun taħt l-effett ta' xi sostanza. Dr. Camilleri qal kif bl-emendi l-prosekuzzjoni tista' titlob ukoll għal sospensjoni tal-liċenzja waqt li jkunu għaddejjin il-proċeduri. Fil-waqt li qal li għandu jkun hemm diskussjoni dwar l-aggravju f'każ ta' hit and run fejn ikun hemm ukoll żieda fil-pieni. Dan ukoll wara fl-2023 kienu diġà żdiedu l-multi u tnaqqis fil-punti tal-liċenzja biksur tar-regolamenti ta' traffiku. Spjega kif l-infurzar kompla jiżdied din is-sena, tant li sa Awwissu li għadda kienu diġà saru aktar minn 2300 spezzjoni fit-toroq bitwaqqif ta' taqsima speċjalizzata għal dan il-għan. Minn barra kien taw ukoll aktar minn 10,000 multa għall-użu tal-mobile fis-sewqan fl-istess perjodu. Il-Ministru temm jappella għal responsabilità personali għax ħadd m'għandu jilgħab ħajja ħaddieħor waqt li jenfasizza li se jkun hemm kampanji edukattivi biex tissaħħaħ iżjed is-sigurtà bħala parti minn din ir-riforma fl-interess tas-soċjetà.